Kienu s-sija ta' filgħodu fuq ixħed l-aħjar il-biz. Tlat mill-post jgħidulu l-Mekka tal-pjaċir tal-ġen tan-nies. Bħal fl-ixkun mitfuq fuq mejda kulħadd jaqbdu u jarmih. Ek stajjiltni f'nofs ir-rassa waħdi niġri ma' kull rieħ sakemm moħħi ejja żejjed rid nintasa f'post tal-kwiet. Ftakart fraġel f'ommu siket daru qiegħda fis-smewwiet. Dan ir-raġel f'ommu siket ma jkellmekx ma tismax leħnu imma jġennek għal-wara. Kull ma tajtlu jifmek dejjem jilqek ġodira. Ma jkellmekx ma tismax leħnu jimla l-qalbek b'ħafna slim. Ma jiġikx la ftit li titlaq iħallik bla nifs bla kliem. X'differenza eġġo qalbi bejn hawnhekk u ftit il-bot. Dil-kappella kollha kwiekeb hawn ninsab fi żgur fis-sod. Hawn id-dawl li nemnem dejjem ma jintefa' fl-ebda ħin. Isaħruk in-noti sbejħa f'ħolma nitlu mitlu fin. Dan ir-raġel f'ommu siket ma jkellmekx ma tismax leħnu imma jġennek għal-wara. Kull ma tajtlu jifmek dejjem jilqek ġodira. Ma jkellmekx ma tismax leħnu jimla qalbek b'ħafna slim. Ma jiġikx la ftit li titlaq iħallik bla nifs bla kliem. Ma jkellmekx ma tismax leħnu imma jġennek għal-wara. Kull ma tajtlu jifmek dejjem jilqek ġodira. Ma jkellmekx ma tismax leħnu jimla qalbek b'ħafna slim. Ma jiġikx la ftit li titlaq iħallik bla nifs bla kliem. Dan ir-raġel f'ommu siket